Mattew 21 vers 23. U Ġesu ġi fit-tempju u resqu lejh is-saċerdoti ewlenin u l-anzjani tal-poplu u jgħallem u qalu: Bliema awtorità qed tagħmel dan ħwejjeġ? U min tak l-awtorità? U Ġesu wieġeb qalilhom: Se nistaqsikom jien ukoll ħaġa waħda. Jekk se tgħidu ili, jien ukoll ngħidilkom bliema awtorità nagħmel dan ħwejjeġ. Il-Magħmudija ta' Ġwanni mnejn kienet? Mis-sema jew mill-bnedmin? Huma ddiskutewha bejniethom qalu: Jekk ngħidu mis-sema se jistaqsina għaliex mela ma mmintuhx. Imma jekk ngħidu mill-bnedmin nibsew mill-folla għax il-koll iżommu l-Ġwanni bħala profeta. U jiġbu l-Ġesu bil-qalu: Ma nafux. U wkoll qalilhom: Lanqas jien ma ngħidilkom bliema awtorità nagħmel dal-ħwejjeġ. Amen. Tajjeb, mela Ġesu jinsab fil-kapitali reliġjuża Ludija u il-saċerdoti ewlenin irossuh u jgħidulu bliema awtorità qiegħed tagħmel dal-ħwejjeġ. Meta nitkellmu dwar awtorità tfisser illi jew id-dritt illi taġixxi, id-dritt illi teżerċita s-seta tiegħek. Għandek privileġġ illi inti teżerċita il-poter tiegħek. Hija l-eżerċizzju ta' kontroll fuq il-ħajja ta' ħaddieħor. Xi ftit jew wisq, il-kol kemm aħna għandna awtorità. Min jgħallem għandu awtorità fuq l-istudenti tiegħu. Il-pulizija għandu awtorità biex iżomm id-disciplina u l-ordni, vera? Però l-awtorità kif tafu tista' tkun abbużata, hija neċessarja, hija meħtieġa. Kull fejn hemm bnedmin u aħna bħala bnedmin ngħixu flimkien. Firħula bliet, pajjiżi, tajjeb, imma kull fejn jinġabru l-bnedmin hemm bżonn li jkun hemm awtorità rikonoxxuta, għax altrimenti jkun hemm biss kaos u taħwit, vera? Jkun hemm biss konfużjoni u anarkija. Però l-awtorità meta l-bniedem ittieħ il-poter hemm ċans kbir li dak il-poter jabbuża minnu. U allura dawn il-saċerdoti qed jgħidu qed jinsinwaw illi Ġesu huwa wieħed minn dawn li qed jabbuża mill-awtorità li għandu awtorità xi ħaġa ovvja. Ma min tgħidlek din l-awtorità? Min fejn ġibta? U allura anke konna ħarsu madwana llum il-gvernijiet kif huma mibnijin għall-inqas fil-punent ikun hemm checks and balances. Ħadd ma ebda persuna waħda ma għandha awtorità assoluta għas il-President tal-Amerika, għax imbagħad hemm is-Senat, hemm il-Kostituzzjoni, u allura wieħed jassess fuq l-ieħor biex kollox jinżamm fl-ordni. Aħna f'Malta għandna l-Gvern Eżekuttiv, il-Parlament ġifieri, imbagħad hemm l-qorti, hemm il-Pulizija u dawn jaħdmu separatament imma flimkien taħt il-Kostituzzjoni biex il-pajjiż jinżamm fl-ordni. Tajjeb, l-awtorità hija neċessarja u hija wkoll utli. Għandu jkun hemm awtorità fuqna. U Ġesu der fostna b'awtorità assoluta. Infatti, meta darba temm il-diskors tiegħu fuq il-muntanja, in-nies tbelħu bil-tagħlim tiegħu għax kien jgħallimhom bħala wieħed li għandu awtorità u mhux bħal iskribi tagħhom. Qed nikkwota Mattew 7 vers 29. Ġesu it-tagħlim tiegħu anke l-avversarji tiegħu darba qalu qatt ma tkellem bħal dal-bniedem. Kellu awtorità tremenda. L-iskribi kienu jgħidu għax Rabbi Hilel jgħidlek jew Rabbi Ximej jgħidlek. Imma Ġesu mhux hekk jgħallem. Imma jien ngħidilkom. Ara kemm tisgarra imma jien ngħidlek u tittisma' minni jien min jien. Imma Ġesu kien jagħmilha. Għandu awtorità dommatika fuq it-tagħlim tiegħu, mhux take it or leave it, jogħġbok ma jogħġbokx ma jimpurtax, dak li jgħallem huwa l-pura verità. Ġesu wkoll wera l-awtorità tiegħu fil-ħafer liberament.
Aħna nafu li xulxin in-nuqqasijiet tagħna, però Ġesu ħafer bħala l-mulej. Biex kunu tafu li bil-bniedem għandu l-awtorità fuq l-art biex jaħfer id-nubiet, dar fuq il-paralitiku għallu erfa l-mitra tiegħek mur d-dar. Dubietek mafura. L-awtorità li wera Ġesu illi ebda bniedem, ebda qassis, ebda profeta qatt ma wera filli ħafer id-nubiet, ħafer l-adultera, ħafer lil dal-paralitiku. Ukoll l-awtorità ta' Ġesu urija bil-provi li għandu awtorità divina mod jalilu mis-sema billi ħadem mirakli b'awtorità indisputabbli. Ora, kien hemm nies il-Farizej per eżempju li darba minnhom qalu imma qed jaħdem il-mirakli bis-saħħa tax-xitan. Illi Ġesu qalilhom ħodu attenti għaliex tinsabu perikolati illi tagħmlu dnub kontra l-Ispiritu Santu li ma jħafirx. Evidentament il-mirakli li għamel Ġesu kienu l-emejjel talla permezz tiegħu ġvera. Luqa 11 vers 20 jgħidilna imma jekk bis-seba' talla jiena nixħet il-barra d-demonji mela saltna talla ġiet fuqkom. Is-saltna talla ġiet fuqkom u għedha preżenti u x'inhi saltna? Saltna hija l-eżerċizzju ta' awtorità. Illi Ġesu wera kull fejn mar matul il-ministeru tiegħu. Issa, l-anzjani u l-saċerdoti ewlenin fil-Ġerusalem ħassew din il-preżenza ta' Ġesu hemmhekk fosthom bħala l-ewwel skandlu. Bħala skandlu. Il għaliex ħarbtilhom is-sistema. Vera, indaħlilhom u ħanejdu hekk skandalizza il-dawn in-nies li huma il-mexxejja tajjeb bl-emil barra minn normal tiegħu, tajjeb, bl-emejjel mirakolużi tiegħu li huma ma kellhomx, skandalizzaw bih u ovvjament raw bħala teddida. Raw bħala teddida għal pożizzjoni tagħhom twerru minnu. Għaliex kien qed jimminalhom it-tikka awtorità umana tagħhom. Mhux biss xtaqu jimbarazzawh meta saqsawh bliema awtorità bħal kieku int minit. Xtaqu jimbarazzawh imma wkoll fuq kollox kienu qegħdin jirreżistuh. Fl-istess żmien ġifieri wara li Ġesu qajjem il-Lazzu qajmu ftit ġranet qabel tal-avveniment. Tajjeb. Il-saċerdoti ewlenin ikkonvokaw konsill, għamlu laqa. Għamlu kumitat bejnietom u għalu x'sa nagħmlu għax dal-bniedem qed jagħmel ħafna sinjali mirakolużi u jekk inħalluh sejjer hekk kulħadd se jemmen fih u se jiġu r-Rumani u se jneħħu kemm postna kif ukoll il-ġens. Ħajneħħu postna jekk da ħajba sejjer hekk ħanitilfu l-impjieg tagħna. Ħanitilfu l-karriera tagħna. U allura Ġesu kien ċertament teddida għalihom u jibqa' teddida għal ħafna nies reliġjużi, ħafna stabbilimenti reliġjużi moderni illi ma jistograwx jarfu l-awtorità tiegħu. Allura dawn il-assassin jippruvaw jesponu lil Ġesu bħala rivoluzzjonarju, bħala aħna forsi smajtu għal lone wolf illi da waħdu minn fejn ġie. Mhuwiex parti mill-amministrazzjoni reliġjuża tagħna, mhuwiex parti mis-sistema tagħna, m'għandux status uffiċjalment, da ħadd ma jaf fih. Vera? U allura rridu jgħid meta qalulu bliema awtorità tagħmel tal-ħwejjeġ, min tak dell-awtorità? Qed jgħidulu xi kredenzjali għandek. Aħna kieku bil-lingwa moderna ngħidu fejn iċ-ċertifikat tiegħek. Jekk inti qed tippretendi li inti kirurgu, pereżempju, fejn iċ-ċertifikat tiegħek? Mort università. Il-graduajt. Hija l-istess sitwazzjoni b'wieħed ieħor. X'diplomi tista' turina biex inħalluk tagħmel dak li qed tagħmel. Ovvjament iridu jonsbuh la darba. Ġesu ma kienx imħarreġ, ma kienx trenjat uffiċjalment bħala rabbi, għalkemm in-nies kien jarfuh bħala rabbi, bħala mgħallem ġifieri,
ma kellu ebda akkreditazzjoni umana. U allura pruvaw ħanidwek jaqbdulu ma dil-ħaġa. Brim awtorina tagħmel dal-ħwejjeġ. Dal-ħwejjeġ għax x'għadu jgħidu għal dawn il-ħwejjeġ. Idħol fl-istorja u tiftakar li l-ġurnata ta' qabel Ġesu kien għadu kif daħal Ġerusalem fuq fellu taħmar, vera, u għajjem ferment sħiħ u kuħat jgħid u xejjer il-siġa tal-palm u jgħid u ożanna imbierek dak li ġej fi Salmulej, il-belt għamet ferment sħiħ, aġitazzjoni sħiħa. U l-istess ħaġa meta mbagħad daħal fit-tempju u nadda fit-tempju aktar u aktar ma ħadux pjaċir bih. Għabatu natfu minna ma konsultom għax kieku marfu għamallom isma. Daċa tiġi fit-tempju. Mux għajna mux ħaġa biex nippruvaw nirriformaw da xejn, ma le, għabatu azzjoni diretta fideħ minna ma konsultom, minna ma kopera maħħom. Ġesu nadda fit-tempju tijaw stess. Ġesu ovvjament kien diġà offra dimostrazzjoni qawwija, wirja kontinwa tal-awtorità divina tiegħu b'diversi modi. Bit-tagħlim tiegħu, bil-mirakli tiegħu, kemm fuq forsi fi gruppi żgħar, fuq gruppi kbar bħal l-udjenza li kellu meta priedka fuq il-muntanja, kulħadd ħareġ mibluħ, imnixxef bit-tagħlim tiegħu. Manke darba meta mar fuq ċenturjun kellu t-tifel tiegħu marit serjament u ġisu għallu niġu fejqu. U għallu minix denju illi tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Ma jitbiss il-kelma ta' kmand, il-kelma ta' awtorità. U t-tifel tiegħi jkun imfejjaq. Għax jiena nafx ġifieri awtorità għallu jiena għandi s-soldati għandi l-qaddejja ngħidilhom mur, ejja u jaqbduni. Int l-istess ħaġa għandek awtorità. Kull ħajkien ħaġa ovvja illi Ġesu għandu awtorità straordinarja fuqna l-bnedmin, fuq in-natura, fuq id-demonji, fuq kollox. Fuq kollox. U dik l-istess awtorità wkoll iddelega anke l-apostli tiegħu. Meta bagħathom biex ixandru l-Vanġelu, jikkuraw il-morda, jiskonġraw in-nies l-awtorità tiegħu illi appuntu jagħtiha wkoll lil ħaddieħor. F'dan il-każ il-fatt illi bl-azzjoni għall-arrida tiegħu, bl-azzjoni xejn mistennija, lil dawn il-mexxejja ħarbtilhom allura s-sistema kummerċjali tagħhom għax huma irreduċew il-fidi falla u l-qima talla għal sistema ta' negozju u liħ personali għal nfushom. U allura ovvjament ried l-istabbiliment reliġjuż. Kull meta ikun hemm xi ħadd illi imur kontra l-vina, imur kontra l-kurrent ta' ħażen, dejjem jistaqsuh int min int, minn ġibta dell-awtorità. Ġrat ukoll pereżempju lil-Luteru. Fis-seklu 16 għandek knisja bażikament korrotta fit-tagħlim, korrotta fil-prattika. Tajjeb, ta' bil-ħaq m'hemm xejn ġdid taħt ix-xemx. Dejjem l-istorja qisha tirrepeti ruħha il għaliex meta Luteru olla leħen ta' protesta kontra l-abbużi fil-knisja, x'qalulu? Qalulu int neqlajt, int min int? X'awtorità għandek? X'suċċessjoni għandek? Għadhom jgħidu wasallum. Intom x'suċċessjoni għandkom? Aħna għandna suċċessjoni, is-suċċessjoni tagħna hija waħda. Ara, isimgħu s-suċċessjoni tagħna. L-ewwel Ġwanni 4 vers 5. Huma ġvien nies ma jemnux, huma mid-dinja. Minħabba fekk jitkellmu mad-dinja u d-dinja tismagħhom. Aħna minn Alla dik is-suċċessjoni tagħna. Aħna minn Alla ma għandna ebda bżonn li nqogħdu ngħidu dan matul aħna minn Alla. Min jaf l-Alla jisma' lilna, dawk li mhumiex minn Alla ma jismaniex. Min dan narfu l-ispirtu tal-verità u l-ispirtu tal-isball, u l-ispirtu tal-errur. Kif nafu min qed jgħid is-sewwa? Min iżomm sħiħ mal-kelma apostolika
mal-kelma profetika f'kelma waħda mal-Bibbja imqazza. Għandu awtorità mis-sema. Għandu awtorità mis-sema. Ġesu, kif qedtilkom ma kienx imħarreġ formalment jew milquh bħala rabbi, ovvjament għalkemm kien magħruf bħala rabbi, u kemm il-darba l-opponenti tiegħu, l-avversarji tiegħu, qabdulu ma' dal-ħaġa. Illu timmerraviljaw, Ġwanni 7 vers 15, illu timmerraviljaw qalu kif jaf dat-tagħlim kollu dan? Meta qatt studja, qatt ma mar f'xi skola rabbinika biex jew xi kors teoloġiku jew bibliku. U Ġesu ġibhom u qal, it-tagħlim tiegħi mhuwiex tiegħi imma ta' min batni. U żgur li għandi awtorità nagħallem jiena għax qed nwassal messaġġ mingħand Alla nnifsu. Mingħand Alla nnifsu. Ġesu ma rċieva ebda ordinazzjoni umana, mis-Sanedrin jew xi korp ieħor. Frattant ninnotaw kif anke l-opponenti tiegħu dawn is-sommi saċerdoti u l-bqija għarfu li Ġesu kien qed jopera b'awtorità innegabbli. Kien ħaġa ovvja. Li għandu dell-awtorità bil-mirakli stupendi tiegħu bl-iskonġrimenti qajjem il-mejtin, biex qajjem il-mejtin. Qajjem il-mejtin. Bit-tagħlim eċċezzjonali tiegħu. Meta Kleofa u sieħbu kienu mexxin lejn Emmaus, imniktin ħosbina, għax Ġesu kien jafuh u semawh u rawh jagħmel mirakli. Imissa kien mislub u serru l-dar bit-tagħmit tagħhom kraxjati. U Ġesu naqgħod magħhom qalilhom x'qed inti bdiskutu bejnietkom. Ħosbina. Għallu dwar Ġesu ta' Nazaret kif kien profeta setan fl-Emil u fil-kelma quddiem Alla u l-poplu kollu. Kulħadd kien jaf li Ġesu il-ministeru tiegħu kien ministeru awtorevoli. Anke l-edewa tiegħu ammettew li eżerċita seta spiritwali tremenda. U allura xtaqgħu jafu is-sorsa dell-awtorità, possibbli ma kunx jafu is-sors. Mnejn ġab dell-awtorità? Ukoll ishom jikkontestaw hix awtorità leġittima, hix awtorità floka jew le. Ġifieri l-inkjesta tagħhom fir-realtà kienet superflu, kienet żejda, kienet eżerċizzju fieraħ il għaliex prattikament tweġiba kienu jafuha. Imma ovvjament rridu illi jirreżistuh, jippruvaw jaqfulu. Bil-fors bejniethom ikkonkludew illi l-awtorità tiegħu ġej mis-sema. Il-Fariżej kienu żbaljaw qalu inti qed taħdem l-lob tiegħek bil-qawwa tax-xitan. Għallhom kieku dar maqsuma bejnietha fissa titkisser, tiġi fix-xejn. Jekk ix-xitan jiġġieled kontra tiegħu, nifsu jispiċċa. Allora kif jista' qed nagħmel dawn l-emejjel taħniena bil-qawwa tax-xitan. U allura dawn il-sommi saċerdoti hawnhekk li bil-fors hija ta' oriġini sopranaturali, oriġini mis-sema, oriġini mis-sema. U infatti Ġesu kemm il-darba klejmja li Alla huwa l-missier smewwieti tiegħi. Bħalma qal lil Marija meta iltaqat miegħu wara l-qam il-mewt. Mur għand ħuti u jgħidulhom tiela għand missieri, missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. U l-istess Alla, ma Ġesu r-relazzjoni tiegħu mal-Alla hija eċċezzjonali, hija unika. Ġesu daħħalna f'dik ir-relazzjoni. Il-missier smewwiet tiegħi. Dawn in-nies li opponewh hawnhekk qegħdin jirrifjutaw milli jaċċettaw l-ovvju. Hija ħaġa ovvja. Hija xi ħaġa evidenti bliema awtorità qed jagħmel dawn il-ħwejjeġ. U allura meta inti ma taċċettax l-ovvju. U ġieli niltaqgħu ma' nisek vera li nurruhom u jibqgħu jiġħdu sewwa magħruf. Emmnu hekk.
aħna meta titkellmu dwar ma spiritwali hija realtà. Hija realtà. Li ebda ammont ta' evidenza ma tista' tippenetra dik l-inkredulità, dik il-nuqqas ta' twemmin ikkonfermat dak li jkun. Dak li jkun iddeċieda li jiena ma nemmenx u ma rridx nemmen u mhux beħsiebni nemmen. U allura l-uniku tattika tiegħu hija li jopponi s-sewwa bla mu beħsiebu li jindem. Dawna l-avversari tiegħu ta' Ġesu ittamaw li jekk jirrispondi ċaru tont li l-awtorità tiegħi tajli Alla l-missier. Jakkużaw b'dawwa. Tgħidu li għaliex ikollhom l-argument illi kif darba qalu f'okkażjoni oħra. Aħna nafu li Alla tkellem permezz ta' Mosè, imma dal-bniedem mnejnu. Allura setgħu ġibu dak l-argument illi aħna disċipli ta' Mosè lilek ma nafux. U l-istess ħaġa nerġa' ngħid qalu lil Luteru x'kien l-argument tagħhom? Luteru qed jippriedka l-Vanġelu, qed jippriedka s-sewwa, qed jgħallem is-sewwa direttament mill-Bibja Mazza. Tajjeb, u l-argument kontrih kien Kristu ta' awtorità lil Papa. Int min int? Vera? Hija taqtija, hija konflitt dirett bejn it-tlam u t-tawl. Meħħa jirbaħ? Ovvjament, Ġesu huwa d-dawl tad-dinja mi jimxi wara ma jimxiex fit-tlam. Iżda jkollu d-dawl ta' jridu milu qudiemu. Ġesu kif weġibhom għalilhom ħassaqsikom jien ħaġa. Weġbuni mbagħad weġibkom jiena. Il-bliema bliema sapjenza Ġesu kapaċi jitratta mal-bnedmin skont il-każ tagħhom. Tajjeb Ġesu mad-dajfa kien lest li jitbaxxa biex jgħinhom. Ma nistinati tajjeb mexa b'mod għaqli ħafna. Fatti meta għalilhom hekk ma kienx qed tkun evażiv bħal kieku ma rridx inweġibkom jew ma jaqbilx inweġibkom. Qed jimxi bil-fer. Saqsikom mistoqsija jiena imbagħad inwieġeb il-mistoqsija tagħkom. Għaliex qalek? Għaliex fil-Proverbji naqraw Ġesu kien jafa l-Bibja. Fil-Proverbji naqraw tweġib xi blaħ skont bluwatu li ma tmux issir bħalu. Dan nies kienu tgħidli boloħ. Saċerdoti ewlenin u nies il-fjur, il-kapijiet tal-poplu kienu boloħ. Kienu aktar minn boloħ, għax kull min jopponi is-sapjenza tagħna. Kull min jopponi il-Ġesu li qal jienu għall-verità, x'inhu għajdu jintom? Iblaħ ippatentat. Tweġib xi blaħ skont bluwatu li ma tmux issib bħalu. Infatti sal-aħħar Ġesu jibqa' ma jweġibhomx. La darba huma ma kinux lesti li jammettu l-verità, Ġesu baqa' ma weġibhomx. Attualment, Ġesu kien qed jiddikjara bil-miftuħ illi huwa il-mibgħut tal-missier. Matul il-missier tiegħu qal minnu u qal mnejn ġie u minn batu tajjeb dawn in-nies żgur ma nsewx. Naħseb il-problema iżjed illi memnuħx u x-xewqa tagħhom kienet illi jixluh b'dawwa biex jeħelsu minnu. Il-proposta ta' Ġesu hija sempliċi u natifa. Mhux bunitom l-ewwel, baċi weġibkom immedjatament wara. U allura kif żviluppat din il-dialogu ta' bejniethom, dawn in-nies inqabdu f'gażiba ngħidu. Inqabdu ħassew li nfushom qegħdin fit-trabok, ma jistgħux jaħarbu. Ġesu poġġa dilemma qudiemhom illi jekk jimxulaw bum ukoll. Allura rrifjutaw milli jwieġbu l-mistoqsija għax ovvjament kieku wieġbuha
kieku wieġbu kif wieġbu. Kienu jinkixfu fid-diżonesta tagħhom. Kienu juru li huma nies diżonesti u ma jinteressahomx mill-verità. Ġesu da parti tiegħu allura qabadhom f'nassa. Għarfu li ma jweġbuhx għaliex difatti Ġesu l-mistoqsija tiegħu kienet għajdu li intom. Il-mamudija ta' Ġwanni, minn kienet? Mis-sema jew bredmin. Ġwanni ivvintat il-mamudija meta ħarġ il-priedka mamudija ta' ndija mal-mafrad nubiet, kienet invenzjoni tiegħu, jew Alla qallu biex jagħmel hekk. Allura, kieku qalu Ġwanni kien mibgħut minn Alla. Kienu ovvjament jixlu nfushom il għaliex Ġwanni tiftakru sewwa ma kienx ħelu magħhom ma' dan nies. Kienu n-istess nies illi għajjarhom nisel il-lifat. Għallu jekk wieġbu mis-sema ikunu qed jikkondannaw lilhom nfushom. Però jekk jaċċettaw il-Ġwanni bħala profeta, Ġwanni dwar min xed, dwar Ġesu, araw il-ħaruf tal-Alla danu li neħkidnu bit-tad-dinja. Xed dwaru bħala bin Alla, xed dwaru li għal kemm ġi warajja u akbar minni, xed dwaru bħala l-ammidi bl-Ispiritu Santu, bħala dak li għammitkom bl-Ispiritu Santu bin-nar, bħala dak li jien għavolja profeta tal-Alla ma jixraqlix li nħoll il-fili tal-qorq tiegħu. Ġwanni il-misteru tiegħu kien ħin kollu jitkellem pożittiv dwar Ġesu u jurih u jintroduċih lin-nies. Meta darba marru d-disċipli għallulu kulħadd sejjer wara Ġesu li għammittu. U Ġwanni feraħ għax qal jien jeħtieġ nonqos immu jeħtieġ jikber. Ġwanni kien leħen illi kontinwament xed favur Ġesu. Allura ma setgħux jgħidu illi il-mamudija tiegħu kienet mis-sema. Għax ovvjament kienu ġebla fuq sajhom. Ġwanni kien ovvjament profeta, xi ħaġa inkontestabbli anke n-nies kulħadd prattikament feraħ illi wara perjodu ta' 400 sena. L-aħħar profeta kien Malakija, kien hemm 400 sena ta' silenzju, issa fl-aħħar der profeta fostna kien Ġwanni il-Battista illi kellu jintroduċi lill-Messija lill-poplu Ludi. Il-kariga ta' Ġwanni bħala profeta kienet attestata minn Alla. Ġesu nnifsu irrikmandah bħala profeta bħala wieħed illi ħatma u ikbar minn Ġwanni laqgħet ħareġ minn ġuf ta' mara. Allora Ġesu meta saqsim din mistoqsija qed jgħidilhom qed tirrikonoxxu u tissottomettu għall-awtorità tiegħu ta' Ġwanni, issottomettejtu għalja għax huma baqgħu ma tagħmdux minnu. Il-Pubblikani u l-Fariżej u l-prostituti marru għall-mamudija tiegħu bl-indiema. Ma dan isbaqgħu wabsu qalbhom. Qegħdin tirrikonoxxu is-sottomettejtu għall-awtorità tiegħu għax jekk is-sottomettejtu allura wkoll tissottomettu għall-awtorità tiegħi. Għax Ġwanni tkellem favur tiegħi. Allura din hija dilemma skomda għal dawn in-nies. Ovvjament kull min jopponi Ġesu Kristu sew jekk jitmasħar bih jew jipprova jgħaddi il-fidi Kristjana ċajt. Jew da dejjem jispiċċa biex jaqgħad ċajt u nnifsu. Ġesu bit-tattika tiegħu prattikament poġġihom ġo taġen jaħraq. U kieku kellhom jaqbżu minn dak it-taġen fejn jiġu fin-nar. Jiġifieri ma kellhomx il-fejn jaħarbu. Jekk jitkellmu favur Ġwanni qegħdin jikkundannaw lil nfushom. Għax Ġwanni xed pożittivament dwar Ġesu. Jekk jitkellmu kontrih, ovvjament dawn in-nies kienu jħobbu ħajjithom stess qalu jekk ngħidu mill-bnedmin ma nibżgħu mill-folla. Luqa jgħid illi kienu jibżgħu lin-nies ħaġruhom. Għax in-nies kienet ferħana b'Ġwanni. U laqgħet it-tagħlim tiegħu. Allura Ġesu poġġihom darhom mal-ħajt.
darhom mal-ħajt. Minfudin fil-kuxjenza tagħhom. Għax meta l-bniedem mbagħad jibda jirraġuna fih innifsu u jgħid kemm jien niblaħ meta tal-għajnejk għad-dawl u tajt li jeżisti bis-sidlam. Qed tkun iblaħt rajhom vera. Dawn in-nies ma kellhomx alternattiva oħra, allura labuha ta' parsi ma jafux ewwejja. Xiġifieri ma tafx. Din x'responsabbiltà hi. Wieġbu l-Ġesu bil-qalu ma nafux. Ma nafux. U allura jekk ma tafx twieġeb mistoqsija daqshekk sempliċi illi tweġibija tant evidenti qegħdin tippretendu li intom il-mexxejja tal-poplu, qegħdin tippretendu li intom għalliema tal-bqija tal-Lut. Wieħed għami u bla skola li Ġesu fejqu kien imwieled għama u Ġesu fejqu. Dan għal kemm ċertament ma skola, però kellu sens biżżejjed biex ikun onest wis aktar minnhom. Isimgħu x'qal dan il-raġel mfejjaq minn Ġesu. F'Ġwanni 11, anzi f'Ġwanni 9, skużawni, Ġwanni 9 vers 31. Qed jitkellem dan raġel. Nafu li Alla ma jismax il-midinbin, iżda jekk xi ħadd riverenti li Alla iqim lil Alla ġifier u jagħmel ir-rida tiegħu il dan jisimgħu. Mill-bidu tad-dinja qatt ma nstema' li xi ħadd fetaħ għajnejn wieħed imwieled għami. Ġifieri anke miraklu wieħed da ħareġ konvint li da Ġesu huwa mibgħut mis-sema. Mibgħut mis-sema. U allura li tajt ma nafx il-Battista huwiex ġej huwiex profeta tal-Alla jew le. X'tip ta' mexxejjed? Il-mexxej suppost għandu jkun jaf. Xi gwida qed tagħti lill-poplu. Kif tista' tiddeċiedi allura dwar Ġesu nnifsu? Jew topponih. It-tweġiba ta' Ġesu issikket lil dawn il-professjonisti. Professjonisti illi huma għar minn dilettanti. Għax fejn tidħol verità għas kien jafu minn fejn tibda. L-awtorità ta' Ġesu hija awtorità mis-sema, hija awtorità unika, dik l-awtorità wkoll iddelega lill-apostli tiegħu, l-12, il-Pawlu ħallewna ir-rekordju bil-miktub ta' minu Ġesu u x'għallem Ġesu. U allura l-aħwa għandna blata solida fuq xiex nibnu ħajjitna. Huwa il-quċċata tal-għaqal meta l-bniedem jasal biex jirrikonoxxi mill-qalb l-awtorità divina ta' Ġesu. Pawlu fil-Galatin infatti jgħid illi jiena narrafkom l-aħwa illi l-Evanġelju pritkat minni mhuwiex skont il-bniedem. Ara taħsbux li l-Evanġelju li xandartilkom jiena, iffintajtu jien, jew rċivejtu minn xi bnedmin oħra. Għax jien l-arċivejtu mill-bniedem u lanqas ma kont mgħallem l-Evanġelju, iżda rċivejtu b'rivelazzjoni ta' Ġesu Kristu. Ġesu urieni triq tas-salvazzjoni. U daqshekk ieħor importanti l-aħwa illi aħna nkunu ċertissimi illi qegħdin nemmnu l-Vanġelu apostoliku. Il-Vanġelu kif ipprutkawh l-apostli. Li aħna salvati, aħna ġustifikati bil-grazzja tal-Alla, permezz tal-fidi biss, fi Kristu waħdu illi offra sakrifiċċju wieħed għal maħfra sħiħa tad-dnubietna. L-opri ma jitlux, ma tistax tikkontribwixxi għas-salvazzjoni tiegħek, imma la darba temmen fi Kristu u tirrikorri għandu, Kristu jagħmlek ħolqien ġdid. Jagħtik qalb ġdid għal Alla. Dik il-qalb bija ħatħobbu, ħatobdih, ħatfaħru. Dak huwa l-Evanġelju tas-salta tal-Alla. Ġesu kif qalulu ma nafux. Ovvjament araw daqsxejn il-tweġiba tiegħu. Lanqas ma ngħidilkom allura bliema
ħwejjeġ qiegħed nagħmel bliema awtorità qed nagħmel dal-ħwejjeġ. Ma ssodisfahomx il għaliex ma kienx ħaqhom. Ma kienx ħaqhom tweġiba. Għaliex għax kienu qegħdin jilagħbu bil-verità. Il-verità mhix ballun li tibissieq. Il-verità mhix ballun illi inti tixxuttjaħ l-awlien fejn tfettillek. Il-verità tidderriġi lilek, mhux int tawwiġa u żżid magħha u tibdilha u taġġorna skont moħħok. U allura bħalma għallimna Ġesu nnifsu dawk in-nies illi juruk illi fit-tfittxija tiegħu fit-tfittxija tagħhom qegħdin jagħmlu inkjesta qegħdin isaqsuk u mhumiex preparati illi jissottomettu ruħhom għall-iskrittura mqazza. Li tkun kuraġġuż biżżejjed u tgħidulhom ħanfarfar saqajja mit-trapp u nitlaqlem. Għaliex m'intix tieħu l-verità bis-serjetà. M'intix. U dawn in-nies meta Ġesu qalhom qas jien ma ngħidilkom se taqalilhom faċilment. Imma t-tweġiba kien jafuq ma diġà. Ma kinux lesti li jaċċettawha. Ma kinux lesti li jaċċettawha. Ġesu kien u jibqa' is-Salvatur uniku, b'awtorità unika, b'awtorità assoluta, b'awtorità infallibbli fuqna l-koll. Ġejjin milli ma' ġens ġejjin milli ma' ġenerazzjoni ġejjin, il-verità ma tinbidilx. Ġesu qabel ma tela lura fis-smewwiet qal kull awtorità fis-sema u fl-art hija mogħtija lili. Kull awtorità. Meta kien quddiem Pilatu ftaħar, għallu ma tafx li jiena għandi awtorità meħelsek u għandi awtorità li nsalbek. Ġesu għallu ma kien ikollok ebda awtorità fuqi kieku ma ingħatatlikx mis-sema. Ġesu għandu is-seta assoluta fuq l-anġli, fuqna l-bnedmin u din l-awtorità ingħatatlu isimgħu tajjeb. Ingħatatlu biex lilna minn nies edewa talla, minn nies illi ikkommettejna tradiment kontra l-ħalliq tagħna. Irraġġana lura lejh u jagħtina l-istatus ta' uliet Alla. Ġwanni 12. Il-dawk kollha rċevewh, ġo li jennu fismu, tom l-awtorità biex isiru l-Alla, li twildu mhux mid-demm, laqas mir-rieda tal-bniedem, laqas mir-rieda tal-laħam, ma twildu minn Alla. Kif insiru li Alla? Bl-awtorità ta' Ġesu. Ġesu jeżerċita l-awtorità ħanina tiegħu fuqna mid-dinbin vili u flok ma jħallina barra mis-saltna idaħħalna fis-saltna tiegħu. Ġesu għandu kull awtorità fis-sema u fuq l-art appuntu biex jagħti l-ħajja eterna il dawk kollha mogħtija lilu mill-Missier. Ġesu m'għandux bżonn u laqqas qed jitlob l-approvazzjoni tiegħek jew il-firma tiegħek jew l-aċċettazzjoni tiegħek. Ġesu għandu awtorità biex jaġixxi skont il-mandat li rċieva mingħand Alla il-Missier. U aħna ninsabu taħt il-ħniena tiegħu. Isimgħu. Jatina l-ħajja eterna, fi Ġwanni 17 vers 2, Ġesu jgħid li inti tajtni l-awtorità fuq l-umanità kollha, qegħdin taraw da xejn. ċertu diskors eċċezzjonali. Int tajtu awtorità, jew tajtni awtorità fuq l-umanità kollha sabiex lil kull min tajt lilu jagħtihom il-ħajja eterna. Min jagħtina ħajja eterna? Ġesu, bliema awtorità, bl-awtorità li rċieva ngħat il-Missier. Il-ħajja eterna mhix għad-dispożizzjoni tiegħek li x'in trid u x'in fettillek tmur għalija u toħodha. Ma fuq l-iskaffa. Ġesu jagħtilek. Bl-awtorità li rċieva. Jerġa' aktar ċar minn hekk Ġwanni 5 vers 21. Kliem Ġesu dan. Għax bħalma l-Missier qajjem il-mejtin u jagħtihom il-ħajja, hekk ukoll l-Iben jagħti l-ħajja lil min irid. Kemm ħandumu b'din il-fantasija ta' moħħna
Illi l-ħajja ta' dejjem tiddependi fuq l-għażla tiegħi, jew id-deċiżjoni tiegħi, jew ir-rida tiegħi, mhu veru xejn. Qed twaqqa l-awtorità ta' Ġesu. Ġesu qal jien għandi l-awtorità illi nagħtiha l-ħajja ta' dejjem. Jien għandi l-awtorità. Bħalma hu med ħajtu għannaċ għandi l-awtorità nagħtiha ħajti u għandi l-awtorità nerġa' nirċevija, dal-kmand irċevejt minn missieri. Ġesu miet għannaċ tiegħu biex jiftihom u jsejħilhom għalih innifsu. Bħalma missier qajjem il-mejtin jagħtihom il-ħajja, hekk ukoll liben jagħti l-ħajja lil min irid. Irridu nitkellmu dwar free will? Mela le? Mela le? Nitkellmu dwar il-free will talla. Il-rieda ħielsa talla illi jagħti l-ħajja eterna lil min irid. U min jagħtiha Ġesu innifsu. Ġesu innifsu. Aktar minn hekk. Ġesu għandu l-awtorità illi jagħmel ġudizzju minn kull wieħed waħda minna. Għax hekk aħna nisimgħu dwar din l-awtorità tiegħu illi ta' prova tagħha ma jistax ikollna prova aħjar. Aqra l-Evanġeli u tkun taf Ġesu minnu u x'għamel u x'għallem. Jekk aħna nirroftawha ġudizzju. Kundanna. Il-missier taħ l-awtorità biex jagħmel ġudizzju għax huwa bil-bniedem. Ġwana 5 vers 27. Il-ġudizzju tal-bnedmin kollha huwa kommess fidejn liben, fidejn Ġesu, fidejn Ġesu. Mela, Ġesu darodu jikkonfrontana bit-tjieba u l-ħniena u l-awtorità tiegħu. Għaliex l-istorja smajnija, il-reparazzjoni, il-tpattija li Ġesu wettaq fuq is-salib. Wettaq għal medinbin. Vera? Wettaq għal medinbin. Dina kelma vera u ta' min jilqaħħa għal kollox. Illi Ġesu Kristu ġi fid-dinja biex isalva l-medinbin. Il-medinbin. Ġesu li miet fuq is-salib huwa l-istess wieħed li issa għandu l-awtorità li jagħti l-indiema u l-maħfra lill-maħturin kollha tagħna. Hekk kif l-Ispiritu Santu jiġbidna lejh. Huwa l-Ispiritu Santu illi jikkonvinċina. U jikkonvinċina serjament fil-qalb u jgħidilna ħarsu lejn Ġesu. Li għandu awtorità unika, awtorità divina fuqna l-koll. Tarafa dell-awtorità ta' Ġesu. Għabex inniġu biex issa. Tarafa. Il-sommi saċerdoti għarfuha, per ma sottomettewx għalija. Tarafa b'tal-mod manjera li tifraħ bija u tajt wow, huwa da Ġesu li għatini l-ħajja ta' dejjem. Huwa da Ġesu li qajjimni mill-mewt tal-ħajja. Pawlu fil-Korintin jgħid li Kristu għad jirritorna. Imbagħad jiġi tmiem meta Kristu jikkonsenja s-saltna l-missier meta jkun abolixxa kull ħakma u kull awtorità u seta. L-awtorità jitlew bħalissa. Il-ġenituri għandhom awtorità, il-gvern għandu awtorità, il-pulizija għandhom awtorità. Ħafna, l-awtorità mifruxa fis-soċjetà. Meta Ġesu jiġi jabolixxi ġi fix-xejn kull ħakma u kull awtorità u seta' u l-awtorità tiegħu biss tibqa'. L-awtorità tiegħu biss tibqa'. Ir-rebħa allura, ir-rebħa finali hija ta' dawk li huma fuq in-naħa tiegħu. Ta' dawk li jarfu li jirrikonoxxu l-awtorità tiegħu. Hija awtorità illi issalvana. Hija awtorità illi bija aħna imberkin. Gwaj għal dawk in-nies li jaħarbu minn dik l-awtorità ma tistax taħrab minnha. Ma tistax taħrab minnha. Kull awtorità fis-sema u fl-art, mejjed jew ħaj, ma tistax taħrab mill-awtorità ta' Ġesu. Kemm waqli li aħna mmejlu rasna u ngħidu fir-ruħ tagħna ta' bil-ħaq Ġesu. Int is-sit ta' kollox. Int is-salvatur tiegħi, jiena niġi għandek, jiena nħeba fik. Jiena nsib is-salvazzjoni u l-għena u l-barka kollha tiegħi fik u fik biss. Amen.